F'pajjiżna u ftit aktar minn 4,000 Learning Support Educator, edukaturi ta' spalla għall-għalliema fil-klassi li jgħinu fl-iżvilupp edukattiv tat-tfal tagħna. Min tarif parlamentari ħareġ li biss fl-iskejjel tal-Knisja hemm mal-1000 LSC illi s-salarji tagħhom jitħallsu mill-Gvern. Apparti minn hekk fl-iskejjel tal-Gvern l-aktar kulleġġ li fih LSCs huwa dak ta' St. Thomas More illi jiġbor 12 il-skola pubblika. L-uffiċjal edukattiv għall-inklużjoni Catherine Falzon spjegat kif xogħol LSC hu li jikkordina mal-għalliema tal-klassi u joffri edukazzjoni kompluta lill-istudenti kollha, partikolarment lil dawk li jkollhom bżonn imbuttatura. F'dan il-każ ikunu provduti bgħinuna supplementari skont il-ħtieġa. Xogħla hija li tikkoordina mat-teacher, tagħmel koordinazzjoni mat-teacher u tgħin il-klassi kollha. Però partikolarment il-dawk it-tfal li tkun afdata x'ikunu statemented. Falzon żdiedet tgħid kif kull student hu intitolat għal programm individwali ta' edukazzjoni, b'dan jassigura li tkun offruta edukazzjoni holistika fosthom ħiliet illi jintużaw ta' kuljum. Qalet li l-għajnuna tvarja minn dik ta' komunikazzjoni, imġieba kif ukoll ħiliet sanitarji. Xogħla hu li ovvjament ukoll tipprepara l-IEP. Kull student li huwa statemented intitolat li jkollu Individual Education Program. Issa, meta qegħdin ngħidu Individual Education Program, ħajkun mhux fl-akkademiku biss. Da sa jkun fi skills oħra, fil-life skills, fil-behavior, fil-communication. Ġifieri aħna l-daw l-istudenti aħna holistiku, ġifieri li tkun l-IEP li tkun xi ħaġa holistika. Pilastru ieħor fil-ħidma tal-LSC hu li timxi għall-indipendenza tal-istudent u dan il-proċess isir permezz ta' diversi laqat tul il-mixja edukattiva flimkien mal-ġenituri tal-istudent. Dan għalhekk ma jfissirx li kull student jagħmel sal-aħħar sena f'istituzzjoni edukattiva sekondarja b'dan is-servizz minħabba li dan jista' jservi ta' aktar telf milli ġid. B'hekk dan is-servizz jibda jitnaqqas skont kif meħtieġ. Catherine Falzon żiedet tispjega kif f'kull skola hemm dipartiment tal-inklużjoni li jieħu ħsieb u jikkordina dan is-servizz u oħrajn bejn il-partijiet ikkonċernati, inkluż il-ġenituri.